Kif ingħata bidu għall-istaġun tal-kaċċa tal-ħarifa pottaw risposta bejn il-Federazzjoni tal-Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK u l-BirdLife Malta. Dan kif l-FKNK qed tisħaq li l-Kumitat Ornis ma laħaq l-ebda ftehim sabiex tiġi mwaqfa l-Wildlife Crime Unit. Madankollu fi stqarrija separata, BirdLife Malta saħqu li għall-kuntrarju ta' dak li qed jingħad intlaħaq bil unanimu tantu hekk li skontom il-membri kollha tal-Kumitat fosthom rappreżentanti tal-FKNK qablu unanimament bitra uffiċjali tintbagħat lis-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri. Fis-qarrija l-FKNK insistiet li għalkemm kienet l-istess federazzjoni li proponiet it-twaqqif tal-Wildlife Crime Unit fl-istadju mhux qed tħoss il-bżonn li titwaqqaf. Għand l-istqarrija BirdLife Malta saħqet li l-FKNK qed twettaq dan il-U-turn riżultat tal-ilmenti ta' numru sostanzjali ta' membri tagħha li huma inkollati li l-federazzjoni tagħhom qablet ma' twaqqif ta' din il-unit. Huma saħqu li dan ifisser komplet tisħaq il-BirdLife li l-FKNK qed titmexxa minn sezzjoni ta' persuni li ma jridu titjib fl-infurzar kontrarju għal dak li jixtieq il-poplu Malti, inkluż kaċċaturi ta' reda tajba. Mill-banda l-oħra l-FKNK saħqu li ma hemmx bżonn ta' din il-unit ġala darba hemm LE għal isser tiswa ħafna flus żejda lill-pajjiż. BirdLife Malta insistiet li l-FKNK tilfet kull kontroll tal-membri tagħha u tenniet is-sejħa lill-Gvern sabiex jissospendi l-istaġun tal-kaċċa sal-15 ta' Ottubru fil-waqt li jibda jippjana twaqqif tal-Wildlife Crime Unit mill-aktar fis.